Qari ta' kliem, Set 4.1. Is-set 4.1 fih kliem b'4 ittri u l-aħħar żewġ ittri huma żewġ konsonanti fejn xulxin. Ngħidu aħna kliem bħal fejn, serb, żejt. L-ewwel pass biex naqraw il-kliem. Jien se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. B, E, J, T, bejt. Ċ, A, J, T, ċajt. D, O, R, T, dort. H, A, L, E, ħalq. P, O, S, T, post. X, E, J, N, xejn. It-tieni pass. Jiena se ngħid il-ħsejjes imma intom se tgħidu l-kelma. Waqt li jien nkun qed ngħid il-ħsejjes infakkarkom illi intom xorta tgħiduhom ġa qalbkom. Mela ejja nibdew tfal. B, E, J, T, Ċ, A, J, T, D, O, R, T, H, A, L, E, P, O, S, T, X, E, J, N. Ejja ngħaddu għat-tielet pass. Jiena se nurikom biss il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes u se taqraw il-kelma. Wasalna għar-raba' u l-aħħar parti. Hekk kif taraw il-kliem ħataqrawhom mill-ewwel. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. U daqq il-ħorn u saq. Kien hemm kelb fuq tarf ta' ċint. Mark kiel kejk fuq il-pont. Jien ġejt hawn u ma sibt lil ħadd. Bert kiel il-ħobż biż-żejt. Il-ġett tar fuq il-belt. Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!